Bernard Grech evita għal darb'oħra mistoqsija dwar jekk hux ser ikun qiegħed jippubblika s-sors tal-flus li huwa ħallas bihom l-eluf kbar dovuti f'taxxa u VAT li ma kienx ħallas għal snin twal. Waqt li kien qed idur il-gażini nazzjonalisti tnejn filgħodu, One News kompla jistaqsih l-iktar mistoqsijiet pertinenti. Meta mistoqsi dwar jekk hux ser jippubblika s-sors tal-flus li bihom ħallas l-eluf ta' euro dovuti wara snin ma jagħmilx dan, u wieġeb biss li għamel dan bi flus tal-familja. Dan qalu anke jekk lil tat-taxxa qalilhom li kellu problemi finanzjarji. Dr. Grech, se tippubblika s-sors ta' minn fejn ħallas tit-taxxi u l-VAT? Skużi, mela jiena diġà spjegajt illi jiena ħallas tit-taxxa bil-flus tal-familja, kif ukoll Sors se tippubblika? Kif ukoll kelli anke klijenti. Meta affaċċjat mistoqsijiet dwar ir-reati kriminali ta' misappropriazzjoni ta' flus tal-VAT li wkoll hemm fuq rasu, għal darb'oħra ħarab mill-mistoqsija minflok wieġeb huwa ħareġ iċ-ċertifikat li juri kif Grech ħallas biss l-eluf dovuti f'taxxa u VAT wara li ddeċida li jikkontesta għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Meta mistoqsija li xħebba l-panel tal-esperti li jagħmlu l-proċess ta' due diligence fuq iż-żewġ kandidati għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista huwa għal darb'oħra der jinfixel, waqaf nofs sentenza u fil-waqt li qabad ixejjer iċ-ċertifikat daħal fil-karozza. Fatt li huwa rejat li ma tħallas il-flus tal-VAT li taw kien. Jiena offrejtulek dan diġà diversi. Għandek taħbi anke mir-rapport ta' due diligence. Għandek taħbi. Għalhekk ma tix dibattitu tul il-kampanja. Due diligence report jgħid ma tix tieħdu rapport. Għalhekk ma tix dibattitu tul il-kampanja. Qed tibża minn dibattitu għandek taħbi. Ir-rapport ta' due diligence dwar il-kandidati għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista jgħid iswed fuq l-abjad li l-panel tal-esperti sar jaf bis-saga tat-taxxa u tal-VAT lejn tmiem il-proċess u li Bernard Grech ma tax l-istampa sħiħa dwaru.